bħala parti minn skema ta' xandiriet politiċi bitħejja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tanhar is-Sibt 25 ta' Mejju. L-Awtorità tax-xandir se rittella dibattitu politiku bit-tema l-ambjent u lejn politika fil-Bidla tal-Klima. Jieħdu sehem Alleanza Bidla, il-Moviment Patriotti Maltin, il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Segwu dan id-dibattitu nhar it-2 ta' Mejju fuq TVM2 u Radju Malta fid-9:15 fil-għaxija.